Il-Gvern ta' Joseph Muscat ħabbar li reġa' żied il-prezz tal-gass b'50 ċenteżmu għal kull ċilindru ta' 12 kilogramma li normalment jintuża mill-familji Maltin u Għawċin. Il-gass se jibqa' b'dan il-prezz soli għal sena sħiħa. Din iż-żieda fil-prezz tħabbret f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Joe Mizzi u ddikjara li l-familji se jibdew jixtru l-gass bil-għoli minn għada. Din kienet it-tieni żieda f'5 xhur mill-Gvern ta' Joseph Muscat. B'hekk ċilindru tal-gass ta' 12 kilogramma li kien jiswa 15.50 issa ġie jiswa 16 u żieda tkompli tikber għal ċilindri tal-gass b'kapaċità ikbar minn hekk kif kull daqs ta' ċilindru ogħla bi prorata. Dan ifisser li ristoranti, lukandi u kumpaniji se jħossu ferm iktar din iż-żieda. Ogħla se jkun ogħla se jiġi 60 euros, minn 15.50 se jiġi 16 euro. U kif qed li dan prezz se jibqa' stabbli għal din is-sena kollha. Sena jibda minnhom u tibqa' sejra sa Jannar ta' sena d-dieħla. Din iż-żieda hija marbuta għal sena li jfisser li jekk fuq livell internazzjonali jonqos il-prezz tal-gass, f'pajjiżna l-prezz mhux se jonqos iżda se jibqa' bl-għoli. Dan wara ftehim illi sar mas-setturi. Madankollu mistoqsim il-ġurnalisti x'jiġri jekk il-ftehim inkiser u l-gass jiżdied matul is-sena, il-Ministru Mizzi ma weġġibx lanqas jekk hux se jkun hemm xi penali. Jekk il-kumpaniji ddevjaw minn din il-garanzija li tagħkom li jibqgħu f'16 euros per ċilindru, jkun hemm xi penalties, Naħseb li meta ber-regolatur meta jiftiem fuq prezz li wara kollox hu responsabbli bil-responsabilità, jekk dan rabtu għal sena rabtu. Il-Gvern ħabbar din iż-żieda fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar kif tiżdied il-kesħa u jiżdied il-bżonn li l-familji jixtru ċ-ċilindri tal-gass biex insaħħnu d-dar l-aktar l-anzjani. Dwar din iż-żieda fil-prezz tal-gass, il-Gvern ma ħabbar xejn fil-budget u ħalla l-festi jgħaddu qabel ħabbar din iż-żieda sinifikanti.